Qari ta' kliem, set 7.2a. Fis-set 7.2 se naqraw kliem b'żewġ sillabi li fihom xi konsonanti fejn xulxin fil-bidu jew fin-nofs tal-kelma. L-ewwel pass se jkollkom kliem maqsumin f'sillabi u intom se taqrawhom weħedkom. Issa se jkollkom l-istess kliem, iżda se taqrawhom aktar malajr. Se ngħaddu biex naqraw xi sentenzi. Il-kliem maqsumin f'sillabi b'linji blu biex jgħinukom taqrawhom aħjar. Wara kull sentenza se taraw stampa biex tifhmu aktar xi tkunu qrajtu. Nhar it-Tlieta Pawlu ħawwar 3 bċiecen bil-brunġien u l-bżar aħdar. Il-ġimgħa li għaddiet il-ħbieb marru għawdex bid-dgħajsa u qabżu jgħumu. Morna l-band li taħt ħdejn in-nanna u xtrajna ġelat tal-frawli. Carmen marret dewra max-xatta Bormla fis-Satejn u ħasset ħafna sħana. Feliċ tgħallem idoqq it-tromba mal-każin tal-banda tal-Karmnu. Kien hemm żewġ qtates ġinġrin fuq il-bank tal-kċina. Grazzi ħafna.